tħossa kera u għaxxina kont għadni ħirex kull ma mill xar barra wara xar ġej spiċċajta u hekk, 21 xar. Faċli tieqaf tisma' u tiġġudika lil dan il-priġunier riċidiv li TVM News tkellem miegħu waqt żjara li għamel fil-faċilità tal-Correctional Offenders Rehabilitation and Services il-kors. Il-ħabs fl-imtaħleb għal dawk bejn 14 u l-21 sena li jkunu stabu ħatja ta' rejat. Mistoqsi iżda kif jirreaġixxi għal reazzjoni diversi drabi kera u xejn komplementuża lejn priġunieri riċidivi bħalu huwa pronti jirrispondi. Weġġa ta' qalb u tħoss in-nies anke meta jtellaw eżempju fuq Facebook u hekk jgħidu kontrik da n-nies ma jkunux jafu minn xi xaddejt inti hu f'ħajtek, dbatijiet ta' meta kont żgħir, titraba bla missier, omok tkun tieħu droga. Huwa jesprimi sens profond ta' telfa u ġieħa nuqqas ta' figura paterna f'ħajtu. Bla missier tiġa biżżejjed. Għax titraba bla missier jisek, bla missier. M'għandekx ħajja jisek, għandek ħajja mhux m'għandekx ħajja, imma tgħid tara dak għandu ommu missier u jien kif m'għandix hekk. Jisek tibda tgħidha l-ħadd ieħor fil-veta mhux tgħid. Imma da. Tħoss rabja dejjem ir-rabja dejjem tikber. Imma fittex l-għajnuna? Tajnuna ma jaqat ma ħattax jien ma ħobx nitkellem. Inħobb inżomm kollox magħluq ġo fija. Imbagħad nispiċċa nisplodi, jew nagħmel xi kummedja nispiċċa l-ħabs, imissa qed nipprova nitkellem aktar biex nipprova ma nerġax nidħol ġew. U l-imtaħleb sa professjonisti li għajnuh? Is-social worker jgħinuk, jkellmuk, ikollok it-terapija. Arrejta, aħjar. Għax issa sirt nitkellem iktar. Eżatt, tibda tnaqqasha bil-mod il-mod. TVM News taqsa kif qed iħossu issa li sab l-għajnuna. Aħjaru, għax nitkellem u hekk dalwaqt ħireġ issa qed nipprova nsib xogħol jien qatt ma ħdimt, qed nipprova nsib xogħol biex noħroġ ikolli xogħol lest. U x'inhu l-appell tiegħu liż-żgħażagħ hemm barra li bħalu qegħdin fi triq mhux daqsant ideali li taf iddaħħalhom f'ħajt. Li jitkellmu ma tħallix ir-rabja tirkibhom, jitkellmu jippruvaw ma jersqux law. U ma jieħdux droga u da, jekk ikun qed jieħdu droga u l-programmi u hekk jitkellmu magħhom. Filwaqt li ringrazzja lil ħaddiema tal-ħabs iż-żagħżugħ Ferrieħi u lil ħin kollu ssibu fil-qalba tal-ħajja fil-ħabs jerġa' jispiċċa l-intervista kif bdiha b'appell kontra il-preġudizzju u l-kundanni. M'għandhomx għalfejn jiġġudikaw għax fl-aħħar mill-aħħar illum jien għadha tista' tkun inti. Ma tafx jista' jiġri fil-ħajja. Illum jien jagħtaw għadha tista' tkun inti jew.